L-aħħar żviluppi brabta mal-iskema pagi tal-Partit Nazzjonalista u tmexxija tal-istess partit kienu innotati f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista li fiha kien enfasizzat kif Simon Busuttil ma weġibx dwar kif kien hu li vvinta l-iskema tal-invoices folots. Kien one news li tlieta flaxija żvela l-ewwel darba li kien Simon Busuttil innifsu illi talab lil Silvio De Bono tal-Grupp DB biex iħallas l-salarji tal-uffiċjali għolja tal-partit. Dan flaqat fis-sajf tal-2013 u s-sajf tal-2014. Bil-kellima tal-Partit Laburista jinnotaw kif il-kap tal-Oppożizzjoni ma ċaħadx li talba l-iskema tal-pagi għamilha u ħadd iktar. Il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici tkellem kif 4 snin ilu f'pajjiżna ma kienx hawn liġi tal-finanzjament tal-partiti u kien dan il-gvern li daħħalha. Iżda Simon Busuttil għamel minn kollox biex imur kontra l-ispirtu tagħha. L-iskema pagi PN mhijiex iżolata. Hemm ukoll l-iskema ċedoli fejn min jagħti ammonti sostanzjali ta' flus jinżamm sigriet. Kollox kienet jitfassal fil-waqt li l-liġi tal-finanzjament tal-partiti kienet diskussa. Waqt li konna qed nagħmlu dawk it-taħdidiet, issa r-riżulta li Simon Busuttil u personali kien qed jippjana kif jevadi l-liġi tal-finanzjament tal-partiti b'ċedoli sigreti u kif jikser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti b'donazzjonijiet illegali minant l-iżviluppaturi. Naħseb din hija xi ħaġa serjissima li turi li Simon Busuttil huwa fals. Żviluppi ieħor innotat kien kif anke il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista jagħti verżjonijiet differenti minn ta' Simon Busuttil. Hawn il-Ministru Edward Zammit Lewis fakkar ukoll kif anke mill-Oppożizzjoni Busuttil qed juża double standards fil-waqt li ma jweġibx mistoqsijiet importanti. Fid-dawl li dak li rrapportat illum fuq il-medja illi Dr. De Marco afżaħ qabel dwar il-brief illi jaċċetta kif ma waqfux qabel għalfejn waqfu f'dil aħħar ġimgħa għalfejn ma ħax azzjoni. It-tielet punt interessanti għalfejn dejjem juża anke mill-Oppożizzjoni double standards. Ma' Dr. De Marco mod, però fejn kien hemm konflitt ta' interess ma' ħadd ieħor ma' mer xejn.